Tajjeb, illum il-ħamis l-24 ta' Novembru, l-Arċisqof ser jiċċelebra qudiesa mill-Freeport. Jikkonċelebraw il-Kappillan ta' Birzebbuġa, Dun Anton Gallia Scanura, Dun John Avellino u Dun Jesmond Manicaro.
tatina il-waqt fil-ġnejna likħa min tal-baħar l-mijiet safja min bihom jiftaħ. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nqaddes il-Quddisa fit-tifkira anke tal-Marti tal-Vjetnam imma biex nofru din it-talba għal ħaddiema kollha li mietu fuq il-lan tax-xogħol. Nixtieq ninkludi wkoll fl-intenzjoni tiegħi l-qraba kollha tagħna mejtin. Anke għaliex aħna nersqu lejn it-tmiem tax-xahar ta' Novembru hija ħaġa sabiħa niftakru fl-eżis tagħna li ħallewna, imma niftakru llum mod speċjali fi sħabkom li m'għadux magħna, dawk li joħorġu mid-dar għall-lan tax-xogħol u mbagħad il-qraba tagħhom ikollhom jirċievu forsi waħda mill-iżjed aħbarijiet kiefra u taswit il-qalb. Ejjew ukoll nitolbu għal pajjiżna, nixtieqkom titolbu għalija wkoll li lum nagħlaq 10 snin mill-ordinazzjoni episkopali tiegħi, qed nieħu pjaċir nieħu pjaċir qed nibda din il-ġurnata magħkom il-ħaddiema. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla għajn u bidu tas-seta li għandu kull minu missier, inżammejt sħaħ sat-tixrid tad-demm fil-fedeltà lejn is-salib ta' ibnek Ġesu lill-qaddisin martri Andrija u sħabu. Bit-talb tagħhom għalina għamel li nissejħu u nkunu tassew uliedek, aħna u nxandru l-imħabba tiegħek għal kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni rajt anġlu ieħor nieżel mis-sema b'seta kbira u l-art imtliet bid-dawl tal-glorja tiegħu u għajjad bleħen qawwi u qal iġġarfet Babilonja l-kbira u sara mara tad-demoni, saret ħabs tal-ispirti mniġsin kollha, ħabs tat-tajr imniġġes u mibgħut kollu. Imbagħad wieħed anġlu ta' saħħa kbira rafa' ġebla kbira tal-mitħna u għaddaba fil-baħar u qal: hekk b'saħħa tintrema Babilonja, il-belt il-kbira u ma tinstemx iżjed. U fik ma jinstemax iżjed id-daq tal-kitarristi u l-leħen tal-annejja, tad-daqqaqa tal-flawt u ta' trombi. Ebda mallem ta' ebda sena ma jinstab iżjed ġewwa fik. Fik aktar ma tinstemax l-għana tal-mitħna. Fik aktar ma jiddix id-dawl tal-musbieħ, l-għana tal-arus u tal-arusa. Fik aktar ma jinstemax, għax il-merkanti tiegħek kienu l-kbarat tal-art u bis-seħer tiegħek tqarqnu l-ġus kollha. Wara dan instemat bleħen qawwi ta' kotra kbira fis-sema jgħidu: Allelujja! Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa tal-Alla tagħna, għax veri u ġusti huma l-ġudizzji tiegħu, għax għamel ħaq miż-żinja l-kbira, dik li ħassret l-art biż-żina tagħha.
u tħallas minna tad-demm tal-qaddejja tiegħu. U reġgħu qalu, Allelujja. Iva d-duħħan tagħha tiela għal dejjem ta' dejjem. U mbagħad qalli jikteb ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Salm responsorjali. Ħenjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Ngħidu flimkien. Ħenjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Għajdu bil-feħ lill-mulej in-nies kollha tal-art. Għajdu bil-feħ lill-mulej. Iktlu qoddiemu bana ferħija. Ngħidu flimkien. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Kunu għafu li Jaħwel u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-nax tal-meħla tiegħu. Ngħidu flimkien, ħenjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Iktlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu. Roddu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddu ħajr u birku ismu. Ngħidu flimkien, ħenjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tama tiegħu. Minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Ngħidu flimkien, ħenjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tiġ tal-ħaruf. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Għawu qalbkom u erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hija fi qrib. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom għal mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajaħarbu mbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-Ludija u jitbedu minnha dawk li jkunu ġo nofsa u ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba' għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Jaħsra lihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddu, għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu sa il-sira fost il-pagani kollha. U Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruħhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet ta' smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fis-sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ippermettu li naqsam magħkom ħsieb qasir u xi ħaġa li laqtitni fost dan il-qari li jitkellem dwar l-aħħar mumenti tal-eżistenza kemm ta' kull bniedem kif ukoll tal-umanità u li huwa qari li wassalna lejn tmiem is-sena meta mbagħad il-ġimgħa d-dieħla nibdew sena oħra bl-avvent. Aħna is-sena tibda mhux fl-ewwel tan-nar għalina bħala talb tal-Knisja ma tibda bl-avvent. Dak l-istaġun li jħejjina l-miliet u qegħdin fl-aħħar ġranet
ta' din is-sena li se tispiċċa l-qari jitkellem dwar l-aħħar żminijiet, l-aħħar mumenti. Immem dan is-salm responsorjali għadna kemm rajna li għandu verset meħud mill-istess ktieb li semmanna xena kważi terribbli tal-kastik tal-ħżiena u l-premju għat-tajbin. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal-mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Imma dina xi tfisser? Li mija l-mejda tat-tieġ tal-ħaruf? Propjament qed jirreferi għall-ġenna. Aħna għandna open invitation l-aħwa. Aħna jekk għandna post jistennina u għall-ġenna tgħid li m'iniex maġġel, aqqas jien m'iniex maġġel. Imma intom tafu wkoll li l-mulej għalinna jiġi fuqna bħal ħallil l-aħwa. Tajjeb inkunu ippreparati, tgħidli kif. Nistaqsi li lin-nifsi u nistiednek tagħmel mistoqsija fil-qalb tiegħek. Hija l-għażiż, oħti l-għażiża. Jiena qed ngħix fl-imħabba lejn għan-nifsi, lejn il-proxmu, lejn marti min hu miżżewweġ, lejn żewġi. Tifhmuni intom. U lejn Alla, lejn il-proxmu, qiegħed ngħix fl-imħabba. Imbagħad hemm festa li aħna nagħmlu f'kull qudiesa dina wkoll hija l-mejda tat-tieġ tal-ħaruf għax minn hawn aħna ninaqdu mal-ġenna meta aħna nitolbu għal ħutna l-mejtin waqt il-qudiesa qed nagħmlu għat-tafidi fix-xirka tal-qaddisin fil-qawma mill-imwiet fil-ħajja ta' dejjem kif ngħidu fil-kredu. Meta jmutlek xi ħadd għażiż jew sieħbek tax-xogħol, il-ħajja tieħu toma differenti. Il-mistoqsija tiġi jekk mhux fomna fil-qalb tagħna għaliex hu mhux jien. U allura kemm ħaġa sabiħa li napprezzaw il-ħajja l-aħwa, jekk għandi bżonn nagħmel paċi ma' xi ħadd nagħmlu llum mhux għada nistenna, jekk hemm bżonn nuri l-imħabba tiegħi id-dar mal-ġenituri, mal-aħwa, mal-ġirien, ma' sħabi tax-xogħol issa l-mument. Kuljum huwa prezzjuż. Qegħdin ngħixu fl-imħabba ħinja dawk li huma mistiedna għall-mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Jiena nitlob fuqkom il-protezzjoni ta' Alla bħalma nitlob fuq il-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin, il-protezzjoni tal-mulej. Nitolbu wkoll għall-erwieħ ta' dawk li mietu mewta violenti jew inkella mewta ta' ħesrem, speċjalment mewta fuq ix-xogħol. Il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistrieħu fis-sliem. Ħuti ejjew ninġabru u nofru t-talb tagħna illum mod speċjali għal ħutna li ħallewna, mod speċjali dawk li mietu fuq il-lan tax-xogħol, għal ħutna li mietu mewta violenti, sforz l-inkwiet ta' din id-dinja. Ejjew nitolbu għal vittmi tal-gwerer, tant vittmi innoċenti minn kull naħa, minn kull ambjent. U nafdaw kollox fidejn Om Ġesu biex tinterċedi tidħol għalina lil-ħutna twassalhom quddiem il-ħnina talla għax aħna hekk nitolbuha itlob għalina issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
ndawru lejl-altar. Naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal-mument offrut għalina l-koll. Biex fuqek tieħu t-toq ta' kull jum. Mulej fidejk nagħti ħajti lilek. Mulej fidejk ma dal-ħobs u l-inbit. Mulej fidejk hawn ir-rida tiegħek. Fuq dan l-artar hawn mulej. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis id-don li qegħdin nofrulek aħna u nagħtu ġieħ lill-Qaddisin Marti tal-Vjetnam biex fost it-tiġrib ta' ħajjitna fid-dinja nibqgħu dejjem fidili lejk u nofru lilna nfusna bħala vittma li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Vjetnam ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nitolbu. Issa li tmajtna minn ħobża waħda bit-tifkira tal-qaddisin marti tiegħek tal-Vjetnam, fiċ-ċokontana nitolbuk Missier biex nibqgħu dejjem maqudin fl-imkien f'imħabtek ħalli jkun jistoqilna l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq li kull min hija tisegwina anke fuq TVM tiftakru fija u titolbu għalija illum fl-10 anniversarju mill-ordinazzjoni tiegħi bħala isqof. Nirringrazzja ħafna lill management tal-Freeport li laqana u lilkom ħaddiema li ipparteċipajtu f'din l-Ewkaristija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-Ispanja,
fek tal-qlub safjin. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Freeport. Infakrukom li l-lejla se ssir il-quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fl-10 anniversarju minn l-Arċisqof Charles Scicluna ġie konsagrat isqof. Il-quddiesa tibda fis-6:30 ta' filgħaxija u kulħadd mistieden jattendi. Intlisbaħ fost il-ġieli li jamru fil-widin il-ġmil tal-bjuda tijek u l-għaxqa